Għadu mhux magħruf x'wassal biex Paul Barbara ta' 54 sena minn Tal-Pjetà instab mixħud fl-art qrib garax f'Tal-Pjetà stess qabel ma telef ħajtu ftit tassijat wara fl-isptar Mater Dei. Kmien il-ġimgħa filgħodu għal ħabta tas-6:30 il-Pulizija tad-Distrett marret f'kumpless ta' garaxxijiet f'numru 36 ta' triq Hockham Frer wara li ġiet informata bir-raġel. Ir-raġel li aktar tard kien identifikat li kien Barbara insab fil-fetħa tal-kumpless passi tad-dem qrib tiegħu u għalhekk issejjaħ immedjatament tim mediku b'ambulanza. Wara li nata l-ewwel għajnuna, ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn kien iċċertifikat li qed isofri minn feriti serji u nżamm fit-taqsima tal-kura intensiva iżda l-kundizzjoni ta' saħħtu baqgħet sejra l-ar. Fil-fatt minn informazzjoni li kiseb Net News jirriżulta li minkejja l-isforzi tal-infermieri u l-professjonisti mediċi tal-ITU, ir-raġel tilef ħajtu tard il-ġimgħa fil-għaxija. Bil-każ ġiet informata il-Maġistrat tal-Assa Estrid May Grima li ordnat inkjesta assistita minn diversi esperti. Fl-istess waqt, aktar investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin fost l-oħrajn biex tkun stabbilita id-dinamika tal-każ. Jiġifieri jekk dan kien xi wieħed aċċidentali, jekk ir-raġel intlaqax minn xi vettura jew jekk kienx hemm xi aggressjoni. Barra minn hekk jekk jirriżulta l-involviment ta' terzi persuni, irid ikun stabbilit ukoll jekk il-każ seħħx fejn instab ir-raġel jew f'xi post ieħor. Għaldaqstant hu mifhum li l-Pulizija titkellem ma' sidien ta' residenzi u garaxxijiet oħrajn li jinsabu fil-qrib biex tikseb aċċess għal filmati minn kameras tas-sigurtà li jkunu jistgħu jitfgħu aktar dawl dwar il-każ.